Ira, l-idea, s-sibt għalt li jisma, għalt li mappja najna xej, Stef, għala, da għalt li xan għamlu, għettela, għettela jena muħan itlob xej, għettela għattini xregali, għettini xbews, għettini xej, għettela jena rrit ġurnata relax. Għettela, għalli, għalli xej, għettela għani l-ekx namlu, għettela, immorru immorru l-akwarium għetta iwa rajtum il-ritratti xieħlew għambitlu l-pjanijiet ġafet deċedet l-edbet l-pjanijiet saru l-pjanijiet l-akwarium morna s-sibt stess u l-ħat għal simela għanajt l-nejt l-kjien xnamlu biex nħuħdu għar relax u ma juħdu għar relax jamlu ti parti d-darti għaj iġi fil-familja taħħa u ma fil-pool jow mu t-fall u ma jitt u ma t-fall għan xieħle u għet jajt dadda u dadda jisajjar pool, l-inflatable, l-inflatable pool l-inflatable pool u ma jilabu fil-pool jitċaċra u jitajru li ma xarbu l-mobile u għol ġiviri għax jipporto u l-fader l-fader li se postati gawdi għax it's his day ġewa jisajjar il-pastizzi il-pool duli u marit jamel xej Jien bil-qeda fuq is-sofa nara Becky. Imma inti ħas. Ma tafx li jekk se jiġu nies id-dar dak xogħli fis-ser. Imma inti għandek gasted il-għalel mara tiegħek għax imgħandix. Kemm il-dar. Imma skużi, jiena nixtieq ristorant u morru. Nixtieq li wiċċi pajintara. Ma jgħidilx li il-mara ġol għan it-tnejn il għalli niġi nisvoga magħhom. Lift il-kontroll. Xej. Daw niġi nisvoga magħhom. Għallu li kapost issa nisvoga jien. Secretly he enjoys. I don't. You love hosting. He loves entertaining, as that. But bish ta sha'a. Bish ta sha'a. It's sipped. Fadal. Kulli fadal, bel inti taħseb li jena makus għal xej, jett nejdek li jena makus, jena il-ħammar il-makus, jidura li jiddubbin. Issib ti ċeppel il-nutrition u sudan dil-għal dislot voj, ta' għalada. Le! Il-lum. Għadċettat! Il-lum bitu. Għadċettat! Da' zek, il-lum laħħar. Għada, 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 il-lum t-zvoka ma l-lum minn jafxieta. Il-klieta, ġorħa. It's the end. It's the end. End of the world. Suppost nar il-ġimma, ma... Zek. Għajt li xie, pafik. Għajt li. Ma, it's all... I'm excited. Fid-direzzjoni li you'd be more of a slimmer father, you know? Bum. U ma, biex ma, sebbux laffariet loħra Montenegro, ti għawiet. 5 FM. It's everywhere.